inkontru l-Almanak Kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. L-aħħar xogħol tal-artist Malti Ray Pitre inawgurat ġewwa l-Majkas fejn se jkun qed iservi ta' mafkar għall-viżjoni artistika tiegħu. Fis-serje ta' kunċerti Candlelight se jsir kunċert bil-mużika tal-gruppi Queen u The Beatles f'atmosfera rilassanti bid-dawl tax-xemat u l-ħoss ta' kwartett ta' strumenti bil-kordi. Mar-ritorn tiegħu f'Malta mill-Polonja, Ivan Krishti esplora l-vjaġġ artistiku tiegħu bit-turi tal-imkejjen li żar. Bosta xogħlijiet artistiċi ngħataw b'donazzjoni l-ispazju kreattiv matul l-aħħar 25 sena se jkunu qed jiġu esibiti sal-bidu ta' Marzu li ġej.